Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Klement Papa u Martri. Dan il-Papa magħruf ukoll bħala Klement Roman kien it-tielet suċċessur tal-Apostlu Petru u kien mhux biss jaf personalment l-Apposti imma kien ukoll mgħallem minnhom. Il-Papa Klement jibqa' magħruf għall-ittra li bagħat lill-insara ta' Korintu, il-Greċja, meta kienu għaddejjin minn inkwiet kbir. Klement isejħilhom għall-ubidjenza lejn ir-rajja spiritwali tagħhom u għall-fedeltà lejn it-tagħlim tal-Apostli. Din kienet l-ewwel darba li kif nafu l-Isqof ta' Ruma indaħħal fit-tmexxija ta' komunità ekleżjali li ma kinitx fil-belt tiegħu. Il-Knisja ta' Korintu laqgħet is-sejħa ta' Klement Roman u bagħat sħares l-ittra tiegħu bħala teżor ta' valur kbir għall-Knisja kollha. San Klement glorjuż f'ħajtu u f'mewtu u meqjum sa mill-eqdem fl-inħawi tal-Kolossew fejn hemm bażilika antikissima dedikata lilu. Ta' bilħaq li l-mulej għażel lil San Klement b'qassis kbir tiegħu, fetaħlu t-teżor tiegħu u mlieħ b'kull ġid.